Il-ħadd filgħodu Malta selmet il-memorja ta' dawk li tilfu ħajjithom matul iż-żewġ gwerer dinjija. Din iċ-ċeremonja bdiet qudies fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt ikkonċelebrata mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-omelija l-Arċisqof semma li dak li qed jiġri qrib tagħna kemm fl-Ukrajna u fil-Vant Nofsani hawnhekk ikkundanna l-qtil tal-persuni f'Iżrael u b'mod speċjali f'Gaza fejn qatlu mal-10,000 Palestinjan b'4,000 minnhom huma tfal. Qabel qudies il-President ta' Malta George Vella intlaqa mill-membri tal-Forzi Armati ta' Malta fejn daq l-innu Malti u wara spezzjona il-Gwardji tal-Unur. Wara l-qudies iċ-ċeremonja komplet quddiem il-Monument tal-Gwerra fil-Furjana fejn l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President George Vella u l-Prim Ministru Robert Abela poġġew kuruni tal-fjuri. Wara ajruplan għadda minn fuq il-post u xeħet mijiet ta' peprin sinonimu ma' din it-tifkira tal-luf ta' persuni li xerdu demmhom f'dawn iż-żewġ gwerer.